It-tnejn wara nofsinhar 23 ċiklist ħallew Malta biex jibdew l-esperjenza tagħhom ġewwa l-Vjetnam fejn se jagħmlu l-isfida ta' 3-in-1 il-LifeCycle. Dan hekk kif għal din is-sena ċ-ċiklisti se jkunu fi 3 pajjiżi Asjatiċi, il-Vjetnam, Laos u l-Kambodja mit-12 sal-21 ta' Settembru. Iżda biex tispjegalna aħjar dwar dan, net news tkellem maċ-chairperson tal-LifeCycle Malta Foundation, Shirley Chefaj. Hija preparazzjoni li ddum sena sieħa, nibatu cruiser ta' tnewġ minn nies biex jaraw ir-rotta qabel, naraw fejn l-accommodation fejn se nagħmluha, checkpoints fejn se nifqu biex nieklu. Kull jum huma se jkunu qed jagħmlu madwar 200 kilometru u f'dawn il-jiem mistennija jsibu diversi sfidi. Oltre più dis-sena l-ikbar problema se jkollna hija l-ilma biex nixtru l-ilma u nixtru l-ikel għax ċerti postijiet ma jkunux kbar biżżejjed biex insibu l-ammont ta' ilma li għandna bżonn. Din il-challenge is-sena sa tkun differenti minn ta' sena l-oħra. Sena l-oħra kellna sħana enormi ta' fuq il-fuq sew mill-40. Dis-sena se jkollna umidità kbira, nafu li se jkun hemm ħafna xita l-ewwel ġimgħa. X'fin nisperaw fil-bambin li kulħadd ħadd ma jweġġa'. Din se tkun il-21 edizzjoni fejn din l-isfida ssir biex inġabru flus għal persuni li jbatu minn problemi fil-kliewi. Shirley Chefaj tispjega xi tfisser għalija din l-isfida. Din l-esperjenza aħna l-kull wieħed minna nagħmluha għal pazjenti tar-renal unit. Ovvjament kull wieħed minna nixtiequ nlestu challenge biex hekk ma tlestiex taf li inti tkun ġbart il-flus u l-pazjenti se jgawdu xorta waħda, ġifieri sa ngħinuhom żgur. Il-LifeCycle Challenge meqjusa fost l-10 sfidi l-iktar jibsin taċ-ċikliżmu fid-dinja kollha.